Twaqfu u qed jiġu investigati ċertu ajruplani li kienu qed jgħaddu minn pajjiżna sabiex jassistu vapuri ta' għajnuna umanitarja b'immigranti li jkunu maqbuda bejn sema u ilma. Dan żvelaħ il-Ministru tal-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia waqt il-programm Coverage. Ġew imwaqfin ukoll ċertu ajruplani li operaw minn pajjiżna. Instab illi uħud minn dawn l-ajruplani kienu qed jassistu lil vapuri billi jtiru fil-Mediterran, jidentifikaw id-dajes u il-vapuri l-NGOs jgħidulhom fejn qegħdin id-dajes. Il-Ministru semma kif pajjiżna għandu l-Forzi Armati ta' Malta kif ukoll l-Airwing li huma mħarġa bilan li jwettqu operazzjonijiet ta' tiftix u salvataġġ. Allura la darba kienu qegħdin itiru mhux skont ix-xewqa ta' pajjiżna bħala search and rescue. Għax aħna għandna l-Forzi Armati u għandna l-Airwing tal-Forzi Armati il-kapaċi ta' dak ix-xogħol. M'għandniex bżonn inħadd ieħor biex jiġi. U ħadd ma talabhom. Min-naħa l-oħra ma nistgħux aħna inħallu li jitilqu minn pajjiżna ajruplani li jagħmlu search and rescue fuq l-areas ta' pajjiżi differenti meta dawk il-pajjiżi ma talbux dik it-talba ma mhux dik it-talba. Waqt l-intervista, il-Ministru qal li f'Malta hawn ir-rappreżentanti ta' disa' stati li permezz tal-ftehim ad hoc li huwa l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu li ntlaħaq fl-Unjoni Ewropea ser ikunu qegħdin jagħmlu l-assessjar tagħhom bilan li dawn l-immigranti li ġejjin minn aktar minn 15-il pajjiż differenti jiġu rilokati f'pajjiżi oħra. Waslu t-Taljani u l-Belġjani u allura issa ġi kulħadd l-esperti tiegħu qed jagħmlu assessments tal-persuni li kienu fuq il-lifeline u għattamat li sa ġimgħa d-dieħla nittamaw ikunu fil-maġġor parti assoluta tal-persuni li kienu fuq il-lifeline immorru lejn il-pajjiżi rispettivi u illi kull pajjiż iżomm mal-pledge u mal-obbligu li huwa għamel. Michael Farrugia semma kif il-ġimgħa d-dieħla huwa ser ikun qed jattendi għall-laqgħa Ewropea dwar l-immigrazzjoni fejn għall-ewwel darba ser jiltaqa' ma' Matteo Salvini. Minkejja il-Ministru esprima rieda tajba li f'każ li l-Italja titlob dialogu ma' Malta dwar dan is-suġġett hija lesta li tagħmel dan huwa għamilha ċara li huwa ħajħalli lil ħadd jeddet lil pajjiżna. Vera kont ibes. Imma kont ibes biex nindefendi l-pajjiżi se nagħmel minn kollox biex nindefendih. Mhux se nħalli l-ebda pajjiż ieħor jipprova jibbluja il-pajjiżna.